Il-President tal-Union tal-Għalliema l-MUT sejjaħ għal laqgħa ġenerali straordinarja biex jiġi estis it-terminu tiegħu u tal-Kunsill li jmexxi l-Union għal 6 xhur oħra. Marco Bonici talab li jibqa' 6 xhur oħra bħala President tal-MUT u fit-talba tiegħu għal membri tal-Union għal irid ikollu iż-żmien jinnegozja l-ftehim settorali għall-edukaturi. Suppost elezzjoni għat tmexxija oħra tal-Union iskedata għal Lulju, imma Bonici talab biex jibqa' fit-tmexxija sal-aħħar ta' din is-sena. Fil-ġimgħat li għaddew l-MUT ħarġet stqarrija konġunta mal-Ministeru għall-Edukazzjoni fejn stqarret li laħqet ftehim dwar il-ftehim settorjali għall-edukaturi li offri żidiet u titjib fil-kundizzjonijiet tal-edukaturi. Fl-aħħar jiem l-MUT qalet li tipposponi il-vot fuq dan il-ftehim filwaqt li l-Ministeru għall-Edukazzjoni bat ittra lil kull edukatur fejn ġew spjegati lilhom iż-żidiet u t-titjib fil-kundizzjonijiet fosthom progress aktar maġġel fl-iskali u fil-karriera.